Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Wara snin il-Parlament Ewropew iddiskuta is-saltna dritt fil-Greċja. Dan wara li kien hemm reżistenza qawwija biex dan ma jsejħx min-naħa tal-Partit Popolari Ewropew li għamlu parti minnu il-Partit Nazzjonalista u l-membri parlamentari Ewropej tiegħu Roberta Metsola u David Casa kontra dak li rsistow għalih dwar Malta stess anke bla ebda raġuni valida tal-IPP irreżistow dan għal żmien twil u xtaqgħu li tali dibattitu parlamentari iżommuh fuq l-iskaffa iżda bl-issistenza tal-grupp tas-Soċjalisti dan ġie diskuss. Ħadna il-kummenti tal-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista Cyrus Sengerer li għadu kemm ġie assenjat mis-Soċjalisti u d-Demokratiċi b'responsabilità f'dan ir-rigward. Rajna l-ipokrazija tal-Partit Nazzjonalista dwar is-saltna ta' dritt, ipokrazija li għaddejja hawnhekk fil-Parlament Ewropew għaliex għal diversi snin issa xtaqna li niddiskutu it-tema tas-saltna ta' dritt fil-Greċja, però il-Partit Nazzjonalista kontinwament waqqafna billi niddiskutuha fil-plenarja. Ovvjament għaliex fil-Greċja għad-differenza ta' Malta għandek gvern immexxi mill-Partit Popolari Ewropew. Allura l-Partit Nazzjonalista diskussjoni bħal di ma jkunx irida. One News kellem ma' Engerer kif il-grupp tas-Soċjalisti appuntaħ mill-ġdid biex imexxi n-negozjati dwar is-saltna dritt din id-darba fil-Greċja. Spjega s-sitwazzjoni li hemm f'dan il-pajjiż immexxi mill-Partit Konservattiv ta' Kyriakos Mitsotakis. Kellek il-gvern u l-istituzzjonijiet tiegħu li kienu qegħdin jispijaw il-mobile, jittappjaw il-mobiles ta' ġurnalisti, ta' attivisti, kif ukoll ta' diversi politiċi min-naħa tal-oppożizzjoni fejn il-gvern kien qiegħed jisma' dak li kienu qegħdin jgħidu fuq il-mobile dawn in-nies. Engerer qal li s-Soċjalisti jemmnu fis-saltna dritt kullimkien iżda mhux l-istess jista' jingħad għall-IPP. Tem jgħid li dan u bil-kontra dak li jagħmlu kull darba il-membri parlamentari Ewropej Nazzjonalisti Roberta Metsola u David Casa li jinstigaw dibattiti kontra pajjiżna waqt li d-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew ġew f'Malta u iltaqgħu mal-awtoritajiet. F'Marzu li għadda meta kellek delegazzjoni tal-Parlament Ewropew illi ridet tmur il-Greċja sabiex timmonitorja dak li qed jiġri on the ground fil-Greċja, Roberta Metsola bħala President ta' dan il-Parlament flimkien mal-Partit Popolari Ewropew tan-Nazzjonalisti ippruvaw iwaqfu milli jkollok delegazzjoni li tmur fil-Greċja.